ħanajlek darba fil-Covid tellajt video tabbaħna li jen, taf kif? Ħanamel video. Illi batti ideja miltom bil-paint aħdar. U għattilom, u kelli l-mobile fidi, u għattilom ħanurikom kem tiddu għadu attenti meta tiġu biex taslu idejkom. Fajt il-mobile jem, un bat xsilt ideja, tiftakar kon nkantaw Happy Birthday għal darbtej, Happy Birthday, u ideja ġew notfa. Un bat rġajt bajt il-mobile u persi kun battu bidejja blaħdar. Ideja ġew blaħdar. Għattilom allura, tiddu għadu attenti, għaxek tkun missejt service illi tkun taf kif, dik kind of, għax iż-zoppa miltu jgħamil. Il-kommenti, aħjar għalaqt il-vit intu taħsel idejk, aħjar il-lastja, man. Ġifiri, dak kollu li provajt noħroġ ta' tajjeb fil-video, marawkx. Marawk li ħallejt il-vit naddej, u ħallejt li ma jista' jkun il-vera, taf kif immostja, taf kif. Tant saraw opinions are like assholes. Everyone has one. Taf kif? Efem, U tajjeb. dik eżatt, hija dilemma oħra, speċjalment hu gost li n-nies għandhom opportunità li jitkellmu. 10,000 ruħ. Le, imniktin u jridu jgħadu l-niket l-ħaddiem. Mawx iktar, 10,000 ruħ illi tinduna da, jak fuq are you being served, ostja dejjem da. Fuq kollox. Fuq kollox. Da, kull ma jikkummenta, ġifir meta tidħol fek bies. Ġuri dajmut. Għalix, għaxu hekk? Le, għax jinnutom l-istess. Mawx iktar minn 10,000, imma daw jippruvaw. Jgħatu sliding tackles il-kull min jipprova jagħmel xi passi. U jena deċiżjoni li ħadd li ċertu activities ma nagħmilhomx iktar. Għax inti tonfoq eżempju? Activities kbar, jinaf, tant tonfoq flus biex tippromotihom, u mbagħad jidħolok message wieħed ħażin u jkollu traction iktar minn kampanja ta' 10,000 euro. U jaħxik. Dik sliding tackle. Kif sliding tackle ta' vera, jena dal-minit kelli attività. U kien hemm komment li jekk kelli 10 affarijiet ħżiena fuq di vera ma kellix ħażin. U mbagħad meta I got the person, għax meta jkunu vera nidħol personali, ngħidulhom isma' hemm xi mod li nistgħu tipo nitkellmuha għax konsernu għax hekk inti tajt li xi ħaġa u għadni fil-bidu ma nistax nirranġa, nirranġa, mhux hekk. U sa fl-aħħar għad li dil-persuna ħassara ħanħassru tal-message tela li tħassar xej, ħalli hemm u iktab isma' jien kelli żball fuq A, B, C, D, E, F, G, però issa klirjajta mat-tim għattela issa li ħassarta. Xejt kollox kind of għax il-daw kien nies kollha u l-għajru li bdew thank you tal-li fżejtna mhux ħammorru, thank you illa. U bat toqgħod dak huwa l-worries żejda, għax dawk il-worries żejda toħodhom miegħek id-dar, toqgħod taqrom waqt li qiegħed mara rieqda, ma nkunx nista' norqod. Toqgħod taqrom hija. Le, mhux I don't really care about messaġġi fuq. Imma fuq messaġġ ta' xi ħaġa li baqala xahar u li tista' tirranġa. Immaġina l-ewwel show jgħidu isma' kellek is-seatings komdu għall-argument. Tista' tirranġa. Tipo, u tibqa tara, il-lossjanka daqlek, anka mela mux ġdi antipatika, ekkiva. Jek iġħat jgħajt isma jena, daw la 10,000 imnikket, taf kif, jekk jena ndejek, xizzob, tidħol tara l-kontenti għajn għamel, xtarom il-videos ti għaj għamlu, għam internet sħiħ, taf kif, kemm idejqunu daw it-nej, imma jek kummenta dejjan fuq ti għaj. Jekk indejqek, jien min idejjaqni, nagħmel unfollow, ħalli ma jitlawlix il-video tiegħi u you don't give me any more content of this kind. Għax dejquni, man. Ma nisti huma perverts naħseb jiena. Il-gost tagħhom huwa li jaraw xi ħaġa li ddejjaqhom biex ikun jista' jkun iħossu ġustifikament u l-iktar fuckers. Għafetu li dejk inti. Għax li ma jirrealizzawx u li iktar ma jikkommentaw, iktar ħajitlalhom dak il-kont. Ma jistawx jifmu għadiemen, ma jistawx. Oħra. U jkunu b'xi fake profile picture. Il-di għattilajt li man. Għara, ma xet nidħol fuq il-persuni issa. Ma nħossi li għandi ngħidlek min jena xin kalli qodi għalaw, li tila zopp minn tillajt li. Mela, tlaqna?